5 ta' Settembru 2019. Maltempata tħassar iċ-ċelebrazzjonijiet mistennija tant tal-qalbna. Ċelebrazzjonijiet spontani jsegu mill-qalb kbira tal-membri tagħna wara li feċċ il-bnazzi. Dinja ġurnata ta' diqa għalina kollha t-tim kollu. Marzu 2020. Fuqhom kulħadd il-pandemija COVID-19 messet ma' pajjiżna u ħajjitna nqalbet ta' taħt fuq. Dak li kien għal kollox normali issa ġi dubjuż kemm saħħitna u ħajjitna fid-dinja ta' kuljum. Il-pandemija min ma tkellimx fuqha. Maskli, distanza soċjali, każijiet, kwarantina, restrizzjonijiet, fejqan, imwiet, rutina ta' kliem u esperjenzi li smajna u għexna flimkien. Flimkien għax pajjiż u f'dinja waħda. U aħna bħala soċjetà bħal ħafna mhux binqas. Biss ma ħallejniex ixxekkilna għax kien hemm ir-rieda, rieda ta' qalb qawwija. U kif jgħid il-Malti, mill-mitluf ħuli tista' u hekk għamilna. Virtualment, żammejna l-ħidma tas-soċjetà għaddejja b'numru talaqat u aġġornamenti fuq il-medja soċjali. Talim lill-istudenti kif ukoll sem il-banda ma naqas bis-saħħa tal-bandisti tagħna. Minn djarhom kif ukoll mill-każin, il-banda progressat kontinuità. Il-limitazzjonijiet kollha li affaċċjajna ma qatgħulniex qalbna, iżda il-ferħ u l-għaqda li ġġib il-festa ma ħallitniex inġibu skużi bil-pandemija. Għamilna l-għalmu tagħna biex il-marċi tradizzjonali u l-innijiet popolari jidwu fil-qlub tan-naxxarin li bla ma trid demmawlna xi dema sentimentali. Il-każin armajnieh, iva konna minn ta' quddiem, għax il-każin armat jagħti l-ħajja, il-ħajja lill-pjazza naxxarija. U kif tista' tkattar l-apatija? Il-ħeġġa u l-entużjażmu ta' kuraġġ li l-qalbina tagħna jarmaw faċċata kompluta l-pavaljuni u l-armar kollu tal-bjut tal-każin għal sentejn sħaħ. Għax ħanajduha kif inhi, meta tħares lejh, ipaxxi l-għajnejn. Il-programmi virtuali bl-akbar ammont ta' segwaċi u bl-aktar professjonalità komplew jistimulawlna għal aktar suċċessi u kuraġġ. B'tim maqut u organizzat ġejna fid-djarkom bl-aħjar kwalità ta' servizz. L-anniversarju tal-25 sena mit-twaqqif tal-Kummissjoni Żgħażagħ beda fuq sieq tajba. Biss ittappan bis-sitwazzjoni tal-pandemija, iżda għamilna mill-aħjar. Rigal mill-isbaħ mill-qalb l-istess sezzjoni u l-partitarji tagħna kienet bandira ġdida bl-arma tal-Madonna li ttellet nhar 8 ta' Settembru 2020 fost il-ferħ ta' jum il-festa. Le, ma bqajniex imwaħlin fis-sitwazzjoni, iżda xammarna iżjed il-kmim u bl-akbar ħeġġa u qlubija tal-membri tagħna u b'għajnunijiet ta' fondi pubbliċi nistgħu ngawdu l-frott ta' bosta proġetti. L-inklusività u l-mobilità kienu ta' priorità. Grazzi għal ta' qabilna u biktar xogħol infrastrutturali riċenti inawgurajna lift li jagħti fl-erba' sulari li għandu il-każin tagħna. Kif jgħidu, ħaġa taqra l-oħra. U bi pjan aqli tal-kumitat preżenti, proġett jorbot mieħor. Fl-istess tnedija ta' xogħlijiet, is-sala magħrufa bħala tal-kunċerti li tinsab fl-aħħar sular ingħatat art ġdida bil-madum, kif ukoll sar attrezzar ta' dawl u tibjid ġdid. Sussegwentament tlestew pjanti ġodda għall-istess sular sabiex jiġi żgurat li kull spazju ikun utilizzat bl-aħjar mod possibbli. Il-mużiċisti, studenti, is-surmastrijiet flimkien mal-amministrazzjoni u dawk kollha viżitaturi se jkunu qed igawdu minn riġenerazzjoni sħiħa tal-aħħar sular. Fost dawn l-investimenti li se jsiru fi żmien li ġej, hemm recording studio, klassijiet ġodda, boardroom kif ukoll maħżen għat-tiżjin tal-faċċata. Flimkien b'kuraġġ nasru wkoll. Proġetti wieħed wara l-ieħor u l-ħidma ma tiqaf qatt minn sezzjoni għall-oħra sal-amministrazzjoni ċentrali.
katina waħda għal-ġit ta' soċjetà tagħna, soċjetà li tagħmel parti mis-sinsla tal-qalb nax-xarija. Ix-xogħol mexa ġmielu fis-suali prinċipali tal-każin, rinnovar u attrezzar kontinu. L-interess hemm qiegħed u se jkompli jitħeġġeġ sabiex il-palazz tagħna jkomplu jkun aktar ġawra fil-qalba ta' raħalna. Mija u 60 sena ila ħajja din l-ewwel qaqda u banda fin-naxxar. E kif aħna stimulati għal-ġejjieni, aħna ser nibqgħu inkomplu nipprogressaw għall-aqwa u l-aħjar futur. Ser nibqgħu naspiraw u nkunu ta' ispirazzjoni, l-investimenti li ma jaqtawniex qalbna għax għandna rrieda li naslu kemm finanzjarjament kif ukoll fl-aspirazzjonijiet tagħna. Kollha flimkien fl-aħħar nirnexxu. Il-festeġġamenti li saru f'Mejju fl-okkażjoni tal-160 sena komplew jimlewna b'kuraġġ għall-iktar ħidma fis-soċjetà tagħna, fejn apparti dak li tradizzjonalment isir f'xi anniversarju komplejna inkunu innovattivi. Is-seminar organizzat f'waħda mill-ġranet li saru kien inizjattiva innovattiva s-soċjetà biex inkomplu niġġeneraw l-operat tal-ħidma tagħna, tassew li ħalla l-front. Il-festa. Edin fl-isbaħ ġimgħa tas-sena, għax hekk ma tiġix din il-ġimgħa, għalina, xi bqa' fina. Iva, dawn il-jiem jimlewna bil-ferħ u l-entużjażmu sabiex inkomplu nifirħu flimkien mal-kant tal-marċi u l-innijiet. Mal-ħoss tal-murtali u l-movimenti tan-nar tal-art aħna l-koll nifirħu u nammiraw. Il-bnada riperplu u l-fistuni jixelu minn tarf sa tarf u għajnejna l-koll jisbieħu u jinfetħu x'inqob bambina lilek naraw. Malejja flimkien niċċelebraw. Niċċelebraw flimkien ma laqda tan-nar li din is-sena xar snin talaq mitwaqqif, nar jaħarqu ta' kull tip, kemm tal-ajru kemm tal-art, eħlisom Madonna minn kull tiġrib. Ejjew nifirħu ma' din il-banda li ferħ dejjem ġabet tul is-snin hija tagħlaq b'kull unur l-anniversarju ta' 160. Kull ġenerazzjoni bl-aħjar tagħha tfalu kbar ma' qudin jaħdmu għal hemm wieħed mal-banda tagħna in-naxxarin. Hija kienet minn tal-ewwel li twaqfet fin-naxxar b'servizz siewi u tal-lealtà ħajja s-sena kollha kontinwità. Iż-żgħażagħ fl-aqwa tagħhom bl-ispettakli ta' kwalità taħt id-delta l-bambina huma jifirħu bil-kwantità. Il-briju l-entużjażmu li jinħoloq tul iż-żmien b'dawlu nar sinkronizzat bl-aqwa prodott tul is-snin. Għalhekk kollha ferħana inkantaw il-koll flimkien mal-banda żiża tagħna li tagħha aħna l-koll se tagħna. O bambina int patruna ta' dan ir-raħal tant ażiż, birek linna u l-uliedna u ħarisna minn kull tiġrib. Viva Maria Bambina! You're just like my favorite song going round and round my head. Like my favorite song going round and round my head. You're just like my favorite song going round and round my head. Like my favorite song going round and round my head.